Il-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana u s-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej Aaron Farrugia ħabru żewġ proġetti b'investiment ta' 8 miljun u 300.000 euro għat-tindif tal-widien imma niġjar tal-ilma u żvilupp tal-pajsaġġ f'Għawdex. Permezz dawn iż-żewġ proġetti li ser jitwettqu mill-Ministeru għal-Għawdex ser jiġi restawrati jew mibnija aktar minn 30 kilometru ta' ħitan tas-sejjieħ. Dawn il-ħitan huma karatteristika importanti tal-pajsaġġ rurali u apparti mill-impatt viżiv li jħallu huma wkoll ta' importanza ambjentali kbira għax iwaqfu l-ħamrija milli tkompli tintilef. Proġett ieħor ser jinkludi t-tindif ta' 12 wied madwar il-gżira Għawċija, fosthom il-wied ta' Xlendi, wied Imġarixxini, il-wied ta' Marsa l-Forn u wied il-Kbir. Ser isir ukoll programm ta' maniġġer u preservazzjoni tal-ilma sabiex bekk tikber il-ħażna tal-ilma għall-bżonnijiet tal-bdiewa u tas-settur agrikolu f'Għawdex. Il-Ministru għall-Għawdex Justin Caruana qalet li l-Ministeru għaddej b'ħidma kontinwa sabiex jattira aktar fondi Ewropej dan sabiex jiġu ndirizzat il-bżonnijiet ta' Għawdex permezz ta' proġetti ġodda. Fondi ġodda għal Għawdex li jammontaw għal iktar minn 8 miljon euro biex ikonna proġett holistiku biex nirjabilitaw 12 il-wied ġewwa Għawdex fejn apart riabilitazzjoni tal-widien ser ikonna proġett massiċċ ta' konservazzjoni tal-ilma għal ġid tal-bdiewa tagħna kif ukoll anka 30 kilometru ta' ħitan tas-sejjieħ dan flimkien ukoll ma' amenitajiet oħra ta' solidifikazzjoni biex ikonna ambjenti rurali iktar b'saħħithom inkunu nistgħu niffukaw b'mod sostanzjali fuq l-agrikoltura ġewwa Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aaron Farrugia tkellem dwar bosta proġetti oħra li qegħdin isiru b'Fondi Ewropej f'Għawdex. Wasort il-Mużew ta' Għawdex fejn huwa proġett b'Fondi Ewropej ta' madwar 5 miljun euro ta' Fondi Ewropej, imma wkoll l-Lysis Grove li se jkun ukoll jogging trail u walking trail li tiġi imħadma jew kellha użata mill-residenti u miċ-ċittadini Għawċin. Kif ukoll żorna proġetti ieħor interessanti ġewwa x-xawkija x-xawkija Windmill li wkoll ħadd kompletejn biex ittejjeb il-prodott turistiku f'Għawdex. Dottor Farrugia qal li dawn l-interventi se jsiru f'konformità ma' metodi approvati mill-awtoritajiet dan sabiex jiġu protetti l-flora u l-fawna li tipikament wieħed isib f'dawn l-ambjenti naturali.